Calypso huwa mifrux fuq sentejn u parti minnu huwa iffinanzjat mill-programm tal-operazzjonijiet bejn Malta u l-Italja 2007-2013. Wara studju li sar ġie maħsub li jitwaqqfu sistemi permanenti ta' radars. F'diskors li għamel il-professur Aldo Drago ħabbar li fil-proġett se tkun qed tiġi varata sistema ta' radar bi frekwenza għolja li tirrekordja l-kurrenti fl-ibħra Maltin. Permezz ta' satelliti jiġi indikat fejn jista' jkun hemm xi żejt li jkun ħiereġ mill-bastimenti u li għalhekk iniġġes l-ibħra ta' madwarna. Intqal li minħabba li pajjiżna huwa gżira ninsabu aktar friskju li l-ħsara li jagħmel iż-żejt tkun waħda kbira. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ambjent u t-Tibdil fil-Klima Leo Brincat qal li l-idea li jkollok proġett fejn titwaqqaf sistema ta' radar bi frekwenza għolja permezz ta' installazzjoni permanenti bejn Malta u Sqallija hija waħda tajba minħabba li kapaċi tipprovdi mapep tal-kurrenti kull siegħa. Huwa qal li l-proġett Calypso jgħin biex jisaħħu l-isforzi u l-proċessi li għandhom x'jaqsmu mal-indirizz tal-problemi ta' tniġġis fil-baħar. Il-Ministru Brincat qal li huwa importanti li aktar ma jkollna informazzjoni disponibbli f'ħin reali, aktar inkunu nistgħu nieħdu deċiżjonijiet malajr mingħajr ma jkun hemm dewmien. Il-proġett Calypso barra li jgħin biex jindirizza l-problemi ta' tniġġis mistenni jgħin ukoll biex ikun hemm immaniġġjar aħjar tar-riżorsi marittimi. Il-proġett Calypso jiġbor fih 3 entitajiet minn Malta li huma Trasport Malta, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u l-Forzi Armati. Dan minn barra 4 entitajiet minn Sqallija li huma ARPA Siċilja, Capo Granitola, l-Università ta' Catania u l-Università tal-Istudji ta' Palermo.